Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Waqt il-festini u l-ikliet tal-miliet, dan kulħadd jitħajjar juhu xi grok jew tnejn alkoħol. Minn barra l-effetti ħżiena tal-alkoħol fuq is-saħħa. Imma dan għandu x'jaqsam mal-pis ukoll. L-alkoħol huwa nutrient tajjeb li għandu l-kaloriji ta' ġufieħ u ovvjament jekk jiġi konsumat iktar milli suppost, ovvjament dan jista' jaffettwa fil-pis ta' persuna. Fil-fatt meta nagħmlu l-evalwazzjoni tajjeb tal-ikel ta' wieħed x'jikol u x'jixrob fil-ġurnata, dan huwa element wieħed irid iqisu. Għax ħafna drabi il-Malti li jiġri ħafna drabi huwa li jikkonsma l-alkoħol mhux ftit kuljum imma f'mument ta' okkażjoni jew fil-weekend tajjeb. Li jiġri mbagħad jekk inti wieħed jikkonsma iktar milli suppost, dan il-ġisem jikkonverti tajjeb dan il-kaloriji ekstra u jikkonvertihom ħafna drabi ġo xaħam tajjeb li tikkontribwixxi għal ħxuna ta' persuna. Fil-ġisem l-alkoħol jinbidel f'aċtu. Dan iwassal biex ix-xaħam żejjed li jkun hemm fil-ġisem jispiċċa biex idum biex jinħaraq. Biex nieħdu idea naraw li tazza imbit ta' 150 ml fiha 150 kalorija, fil-waqt li 45 ml ta' vodka fih 100 kalorija. Tazza imbit integrata fil-dieta tagħna hija xi ħaġa tajba u raġuni sempliċi hija li l-imbit, speċjalment l-imbit aħmar, għandu ċertu nutrienti tajjeb li nafu bir-riċerka li daw jipprevenu ċertu mart. Għalhekk meta wieħed qed jipprova jonqos mill-pis, wieħed irid jikkonsidra l-ammont ta' dan l-imbit li ħajintegra fl-ikel tiegħu. Ovvjament l-imbit tajjeb apparti dawn in-nutrienti li tinsemmi għandu l-alkoħol ġo fih u għalhekk kif għadna qabel l-alkoħol jikkontribwixxi għall kaloriji u jekk dan l-ammont tal-imbit jiżdied, ovvjament dawn il-kaloriji ħajżdiedu. Jiġifieri wieħed irid iqis tajjeb dan il-kunċett illi mhix di ħażina u di tajba għax qed nipprova nonqos mill-pis imma jażel tajjeb ikel li huwa Mediterranju u ovvjament l-imbit huwa fosthom u għalhekk importanti li nintegrawha fl-ikel tagħna ta' kuljum. U veru li f'dawn iż-żminijiet l-aċċess għall-alkoħol jiżdied, b'mod partikolari waqt ikliet u festini. Tajjeb li nippruvaw noffru alternattivi oħra, speċjalment jekk fost il-mistednin ikollna persuni li għaddejjin bi programmi ta' telf ta' pis. Kif għadna qabel importanti ħafna tajjeb li l-alkoħol wieħed iqis l-ammont li wieħed qed jieħu. Ħafna drabi għandna din it-tendenza li jekk nużaw non-alcoholic drinks, ħafna drabi dawn nistgħu nagħtu kemm irridu jew nieħdu kemm irridu. Tajjeb ovvjament meta ngħidu non-alcoholic drinks li jkunu bbażati iktar fuq juices, tajjeb fuq affarijiet oħra, wieħed irid iqis ukoll li dawn għandhom kaloriji tajjeb u l-konsum tagħhom ma jfissirx illi tista' tieħu kemm trid. Għalhekk ikun naħseb l-aħjar parir milli wieħed just jevita l-affarijiet alkoholiku huwa li kemm ħajjieħu minnhom fil-ġurnata. Aħna in ġenerali tajjeb ngħidu persuna illi jieħu minn unit sa żewġ units tajjeb kuljum, jiġifieri unit ifisser tazza imbit tajjeb jew fl-ixkun birra u wieħed iktar għandu mentalment naħseb jitrejna lil nnifsu kemm ħajjieħu tajjeb minnhom milli ġast imur fuq non-alcoholic drinks. F'dan il-programm qed nitkellmu dwar ir-rabta tal-alkoħol mas-sieda fil-pis. Però minn hawn aħna wkoll iridu ninaqdu mal-appelli li jsiru f'dawn il-ġranet dwar il-moderazzjoni, ħalli bekk wieħed jevita mhux biss problemi ta' pis, iżda wkoll problemi u riski oħra ta' saħħa.
Mela bħal kull ħaġa oħra il-parir li nagħti jiena huwa kemm fuq l-ikel kif ukoll fuq l-alkoħol huwa l-moderazzjoni. Biex nagħti idea fuq il-konsum tal-alkoħol ħafna drabi nużaw il-unit bħala measure ta' kemm wieħed għandu jieħu alkoħol u biex wieħed jieħu idea li nagħmlu huwa nagħmlu comparison ta' 1 unit ifisser tazza mbit, jew inkella shot whisky, jew inkella shot liqueur, jew inkella tazza birra. Dan nagħmluh b'tali mod għax l-alkohol content ta' dawn il-beverages ivarjaw jekk qed nitkellmu fuq l-imbit. Ħafna drabi għandek l-alkohol content ta' bej 8 u 12%, birra tkun xi 5%, tajjeb il-whisky jkun xi 60% u hemmhekk għal dik il-gramma kif tkellimna qabel il-kaloriji ivarjaw minnhom. On average meta tnejdu 1 unit, ħafna drabi nkunu on average qed nikkonsumaw 100 kalorija. U bekk wieħed ikollu idea li mhux jgħid għax il-whisky aħjar tajjeb jew il-birra tħaxxen għax qed nieħu ħafna birra, jekk qed nieħu 2-3 birra, issa qed nieħu 3 whisky. Ġifieri ħafna drabi bħala comparison wieħed irid iqis dawn l-ammonti. Il-parir in ġenerali huwa il-moderazzjoni u fejn ħan integraw dawn l-alcoholic beverages fid-dieta tagħna. Tikka aktar dwar saħtek. U fatt magħruf li t-tip ta' xogħol li tagħmel il-persuna jaffettwa ħafna il-mod kif din tgħix. Hawnhekk mhux qed nirreferu biss mill-lat ta' finanzi, imma wkoll rigward l-istil ta' ħajja tal-persuna. Persuni li jaħdmu b'xogħol ħafna stress u li jkunu l-ħin kollu taħt skrutinju minn ta' fuqhom għandhom riskju li jiżviluppaw kondizzjonijiet differenti ta' saħħa. Studju juri li min m'għandux kontroll fuq ix-xogħol tiegħu għandu tendenza akbar li jżid ħafna fil-pis. Importanti li l-impjegati kollha jħossu ċertu sens ta' kontroll fuq ix-xogħol tagħhom u jingħataw iċ-ċans li jieħdu xi deċiżjonijiet huma stess. B'hekk il-persuna tħossha aktar motivata u aktar kalma, b'riżultat li tkun aktar produttiva. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.